Għaddiet sena u ġie fi kliem Joseph Muscat dwar il-proġett tal-Għadira. Senilu kull min ma qabilx mal-Ministru Austin Gatt dwar it-triq tal-Għadira spiċċa fil-mira tal-attakki tiegħu. Kemm esperti tekniċi u wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni kienu taw parir lill-Gvern biex jabbanduna l-proġett u jagħmel proġett iktar importanti bħal Mill Junction tal-Kappara. Iżda Austin Gatt webbes rasu u rrid jibqa' għaddej naturalment bl-approvazzjoni tal-Prim Ministru. If people think that I go onto a major project without having first cleared with the Prime Minister, people don't know how politics works. Okay? You don't go into something like electricity tariffs or this kind of road before you go and say to the Prime Minister, are you okay with this? It's obvious. Fl-istess żmien il-mexxej Laburista Joseph Muscat kien iddikjara li pajjiżna għandu prioritajiet aktar importanti li fuqhom għandhom jintefqu l-fondi Ewropej fosthom il-junction tal-Kappara. Il-MEPA qaltlu u mħarġet il-permessi tal-iżviluppi li saru f'Tinje kundizzjoni maġġuri. Dik illi jkun hemm mod aħjar ta' kif taċċessa din iż-żona. U kien hemm kundizzjoni kbira illi biex joħorġu dawn il-permessi irid issir mill-ġdid dik li hija magħrufa bħala l-junction tal-Kappara fejn kuljum jiġu mblukkati mijiet ta' karozzi. U kemm il-darba jibda jopera il-proġett ta' Tinje fejn issa għandna proġett ieħor, dan l-imblukkaġġ isir intollerabbli. U dan il-proġett huwa meqjus bħala priorità assoluta. Imma iddeċieda illi minflok jmur għal dik il-priorità, imur għal din it-triq li lanqas aħna ċerti jekk hemm bżonna. Din id-dikjarazzjoni kienet ikkritikata mill-Gvern. Ma jistax nibqgħu jgħidulna kollox le, għax il-le ħajfisser il-beach preżenti u t-taħwit ta' traffiku li għandna u l-inċidenti li jiġru f'dik il-parti ħajbqgħu għaddejjin kif inhuma bla ma nagħmlu xejn. U ma naħsibx li dik hija responsabilità. Iżdissa li għaddiet sena, il-Gvern kellu jammetti li aħjar jagħmel il-junction tal-Kappara milli triq tal-Għadira. Id-deputat Laburista Rodri Galdes dwar dan l-aħħar żvilupp qal li l-Gvern ħela sena prezzjuża biex spiċċa għamel U-turn. Galdes jgħid li kien jidher ċar mill-bidunet li l-proposti għat-triq il-ġdida fl-Għadira ma kinux jirriflettu l-ħtieġa ta' pjanar sostenibbli. Għalhekk mhuwiex diffiċli jgħid Galdes li wieħed jikkonkludi li dan huwa gvern bla direzzjoni politika fl-ippjanar tal-pajjiż.